Għaddew aktar minn sentejn minn meta ġiet żvelat li ġebla ta' żmien l-Ingliżi bil-marka VR minquxa fuqha inqabdet b'kombinazzjoni permezz tal-ritratt li tefaq iben il-Ministru Anton Refolo fuq il-midja soċjali. B'din l-istess ġebla tidher ħdejn il-pul tad-dar tiegħu fil-qala. F'intervista mat-Times il-kap eżekuttiv ta' Heritage Malta Mario Kutajjar kien qal li din il-ġebla tas-seklu 19 ingħatat lura. Fil-waqt li ammetta li ma staqsix kif din spiċċat għand il-Ministru. Iżda meta din il-ġimgħa l-Ministru mistoqsi dwar din is-saga, Anton Refolo ma kkonfermax li talura din il-ġebla, fil-waqt li rrifjuta li jkummenta aktar dwar dan il-każ li kien qajjem kontroversja enormi. Jien li kelli ngħid għattu m'għandix iktar xi nżid ngħid. Has it been returned? Li kelli ngħid għattu. So you have no further comments on the situation? Sentejn ilu l-Ministru kien iddefenda lilu nnifsu billi tkellem dwar l-imħabba li għandu lejn il-kultura Maltija. Fil-waqt li kien żied jgħid li l-Gvern jeħtieġ li jkun jaf x'rikkezzi għandu pajjiżna u li jinsabu fid-djar ta' nies sabiex kull persuna tkun tista' tgawdihom. Kumment ironiku meta hu kellu fil-pussess tiegħu din il-ġebla storika. Minkejja dan kollu, il-Ministru xorta ma tar spjegazzjoni kif din il-ġebla spiċċat għandu u għadu ma kkonfermax jekk din ġietx irritornata lil Heritage Malta.